Daqs kemm jista' jkun ta' kumdità, il-ħabib tiegħek is-siġġu jista' jkun ta' skumdità wkoll. U fil-fatt illum ħanamlu naqra eżerċizzji għalik biex tqum minn hemm ħaniċċaqalqu naqra. Tilħaq tpoġġi fuq dak min jaf kemm qed tużah bħal da żmien. Mela ħanqumu minn hemm biex meta mbagħad nerġgħu nużawh verament tapprezzah. Tajjeb, l-eżerċizzju dak li jagħmilek ħajġielek tħossok iktar pożittiva, iktar enerġetika, iktar produttiva wkoll biex dak li għandek tagħmel floq ma ddum tkarkar bih taqbad u teħilsu. U għaliex le? L-eżerċizzju ħajbusjalek is-sistema immunitarja tiegħek biex tiġġieled anke ir-riski ta' kwalunkwe mart, mhux biss li hawn popolari da żmien, però nsemmu l-kolesterol, diabete, pressjoni, mart tal-qalb, eċetera. La qed nitkellmu fuq hekk, dejjem ħu parir mingħand it-tabib jew fiżjoterapista tiegħek qabel tibda kwalunkwe eżerċizzju u jiena ħan nistidnek tinaqqat miegħi dawn ftit minuti biex niċċaqalqu naqra dimenti dawn l-eżerċizzji li ħanamlu taħseb u tħoss illi jgħoddu għalik. Mela ħabdew niċċaqalqu naqra flimkien. Għara li qiegħda komda m'għandek bżonn xejn partikolari, jiena ġibt miegħi żewġ tifliexken bir-ramel, imlejthom bil-lest u żewġ tifliexken bir-ross. Sur kamera minn hawn xi wieħed barra, fejnu. Le. Kollha ġibthom int, prosit. Very good. Qegħdin niċċaqalqu naqra. Ħanibdew nagħmlu daqsxejn sieq u sieq oħra. Lura. Għara sa fejn tista' tella saqajk, toqgħodx tinkwitek minn tix tasal daqsi, maħna ħanamlu l-ebda training tas-soldati serraħ rasek. U ħammorru bil-kontra, mela ħanaqtaw naqqasiq minnhom il-barra, jekk toqsok qed tisbilanċja tidejjaq xejn anke żomm mal-bank, mela siq il-barra u bl-oħra ħantella l fuq. Jew inkella nżomm idi hekk. Ħantik parir li waqt li jiena dawn l-affarijiet qed naġġilhom, fis-sens qed nagħmlu ftit minn kull waħda, illi tagħmel bejn 10 u 15 minn kull waħda. Tajjeb ferm. Sa nerġgħu niġġogjaw daqsxejn? U nistħajlek bħalissa tajt tant qed tisma' l-istess affarijiet tgħid kif għajjejt nisma' kif xbajt. Mela li ħanagħmlu naqgħu nifsi twal, nifsi l-ġewwa. Kif xbajt. Kif xbajt. U dan du jservik titħaq naqra wkoll. Mela nifsi l-ġewwa, nifsi l-barra. Parir żgħir li intikom ukoll. Aħna di natura meta nikbru nibdew nidraw nieħdu n-nifsijiet mill-kaxxa ta' sidirna. Però it-tfal, il-babies jalmuna ħafna. Jalmuna kif suppost nieħdu n-nifs. U dan in-nifs għandu jkun fil-fatt miż-żaq. Dak li bl-Ingliż jgħidu belly breathing. Mela ħatolbok tipprattika. Li tpoġġi id minnhom fuq wara, l-oħra fuq żaqek, u inti tieħu nnifs il-ġewwa iffoka li timla ż-żaq. Mela ħadara dik iż-żaq tintefaħ. Żomma ftit sekondi, 3-4 u barra bil-mod. Nifsil ġewwa nimlew iż-żaq. Nifsil barra. Tal-aħħar. Dak jgħidulu belly breathing, ħana tolbok illi wara dis-sezzjoni tidħol fit-tixa għax vera tgħinek biex tirrilassa u biex tkun aktar pożittiv. Tajjeb, mela ħanibdew daqsxejn affarijiet sempliċi immens. Li ħanagħmel l-ewwel jiena ħanaqbad iż-żewġ tifliexken tar-ross illi għandi. Ħanitfaħħom fuqi dan il-moviment u ħanagħmel hekk ara, waħda l fuq, waħda l-isfel. Waħda l fuq u waħda l-isfel. Jekk ma tistax ittella ħafna idejk forsi għax limitata fil-mobilità, tinkwita xejn? Qabel xejn ħantik parir illi jekk tara li inti anke għandek nuqqas ta' flessibilità titkellem daqsxejn mal-fiżjoterapista tiegħek fuq x'tista' tagħmel fuqha. Mhux wert titnejxu b'affarijiet illi nistgħu nsewwu x'taħsbu. Il-fuq kemm nistgħu u nerġgħu nniżluhom. Perfett. Issa nagħmlu dan il-moviment. Idejja ħdejja u jiena waqt illi drabi oħrajn tkellimna fuq li nagħmlu dan il-moviment, din darba li ħanagħmlu bil-kontra. Ħaniżlu l-isfel. Ħanħossu darna l-ġnubijiet ta' darna qishom jinasru. Il-fuq u l-isfel. Il-fuq u l-isfel. Pruvaw żommu l-bilanċ għax milli qed narajna mill-kamera ma tantx qiegħed bilanċjat u ħaninżlu. Jekk għandkom xi mera qudiemkom, tant l-aħjar biex iżommu daqsxejn tal-simetrija kif jgħidu bil-Malti. L-isfel, hop. Edha bil-kontra, l-iskrin bil-kontra jgħid. Alright, ħares lejk biss minn-flok sur kamera minn. Għara bilu hekk. Tajjeb ferm, issa.
L-ewwel ħanamluh mingħajr apparat mingħajr l-ebda oġġett f'idejna dal-moviment, imbagħad għaliex le nippruvaw anka bihom ukoll. Mela, ħanoqogħdu daqsxejn mill-wijin mill-irkopop. Tajjeb, patata lura, darna dritt, sidirna l-barra. U ħanġibu jdejna dritti fl-imkien. Nisħej ħafna minnkom bħalissa qegħdin hekk mhux l-iskop. L-iskop huwa li tippruvaw tagħmlu sidirkom il-barra, spallejkom lura biex id-dar ikun dritt kemm jista' jkun. U ħanamlu dan il-moviment l-aħwa minn hawn, nġibuhom fl-imkien qisnu qed nagħtu bil-minkeb lil xi ħadd li qiegħed warajna. Idejna dritti u nagħtu bil-minkeb. Idejna dritti u nagħtu bil-minkeb. Tajjeb, kif qegħdin hemmhekk ukoll, ħanamlu eżerċizzju ieħor, ħaniftħu u ħanalqu. Ħaniftħu u ħanalqu. U dan qed niħadmu l-aktar l-ispalel minn wara. Mela.